għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu l-għedo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għal-ibni għax jiet lajtiju u għal-familja tijaj għax għaddejjin minn żmien diffiċli mulej ħud l-ħsieb lill-Kristjan. Nitolbu għalina biex l-ġieħ jieqaf wara l-mart li ġie fuqna t-tnejn. Nitolbu għat-tifla ta' 48 sena biex ikolla riżultati tajbin u nitolbu għal-raġel li għandu depressjoni. Nitolbu għat-tifel ta' persuna minn Rabat għax għandu kanċer u sabiex jersaq lejn Alla. Nitolbu għal-raġel li għadu kemm għamel operazzjoni f'daru u jixtieq it-talb sabiex jerġa' jirritorna lura għax-xogħol. Nitolbu għall-familja għat-tart minħabba problemi ta' saħħa u għat-tifla li għandha 20 sena. Nitolbu għall-Toni sabiex ikollu riżultati tajbin u nitolbu wkoll għall-ommu. Nitolbu għall-Dolores u t-tifel Karmenu għax qiegħed gravi l-isptar. Nitolbu għal-Tessi għax għandha depressjoni u għal-oħta u l-familja kollha tagħha. Nitolbu għall-bżonnijiet tat-tifla li għamlet operazzjoni biex ikollha riżultati tajbin u għall-raġel li miet sena ilu. Nitolbu għall-Anthony li għandu depressjoni. Nitolbu għall-mara minħas Zebbuċ u għall-mara tat-tifel tagħha li għandha kanċer. Nitolbu għat-tifel ta' mara li għandu depressjoni. Nitolbu għall-familja għat-tart li għandhom il-mart. Nitolbu għal-tfajla li għandha marda ereditarja u għal-familja tagħha. Nitolbu għal-anzjana mill-fgura li tinsab muġuha ħafna. Nitolbu għal-marti li tinsab muġuha ħafna u għat-tifel li se jissepara. Nitolbu għat-tifla tiegħi Sera li għandha diżabilità u muġuha ħafna. Nitolbu għal-anzjana ta' 67 sena li għandha tensjoni kbira u għat-tifla li għandha l-fibromalġija. Nitolbu għan-neputi tiegħi li se jagħmel xi testijiet mediċi biex ikollu riżultati tajbin. Nitolbu għall-ommi li tinsab ma tiflaħx u għandha bżonn it-talb nafdaw dejjem fil-mulej. Nitolbu għall-mara li ilha 3 snin marida u lanqas tiflaħ tmur il-qudiesa. Nitolbu għall-ġenituri tiegħi li t-tnejn għaddejjin minn mumenti ta' mart, inklusi jiena magħhom li qed nitlob lill-ħanin Ġesu jagħtini s-saħħa biex inkompli. Nitolbu għal-oħtna li għandha kanċer stage 4. Nitolbu għal-ruħ Josephine Asa li ħallied din id-dinja fit 22 ta' Novembru 2020 fl-età ta' 71 sena. Qatt minsija minn ulieda Lilian u żewġa John, Simon u żewġa Manuel, Joseph, Ivan u Larusa Chantel, in-neputijiet u l-pronepotijiet. Għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu l-għedo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Ibatilna talba tijak b'SMS fuq il-numru 79-37-38-76. Ibatulna s-santa, ritratti ta' anniversari, żwiġijiet, jew okkażjonijiet simili ta' min tixtieq titlob għalih b'email fuq ċenaklu ġessu jina nafda fik @gmail.com jew inkella WhatsApp fuq 79-37-38-76. It-talb jixxandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisima għal min tixtieq titlob.